Ir-reazzjoni tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat għall-akkużi kontra l-eks kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Frederica Zoppardi, tikkonferma bil-qawwa kollha li Muscat għad irid jitgħallem il-lezzjonijiet tal-waqa' tiegħu stess fl-2019. Dawn kienu l-kummenti tal-editorjal tal-Malta Today fil-ħarġa tal-Erba' wara li Frederica Zoppardi affaċċja akkużi dwar xogħlijiet illegali fuq irda f'Ħażebbuġ. Il-Malta Today fakret illi dan kien reat ambjentali u mingħajr ma daħlet fil-kwistjoni tar-responsabilità li kellu jġorra Zoppardi nnifsu, il-Gazzetta insistiet illi ħatmu l-fuq mill-liġi. Joseph Muscat min-naħa tiegħu qed jargumenta li l-każ kollu kien xeneġġata jew kif qalu eżerċizzju ta' ticking the boxes. L-editorjal tal-Malta Today jgħid li dan ir-raġunament tal-eks Prim Ministru huwa ħażin għal diversi raġunijiet. L-aktar għaliex jimplika illi n-nies fl-awtorità m'għandhomx ikunu responsabbli lejn il-pubbliku għall-azzjonijiet tagħhom. Il-Malta Today hija tal-fehma li l-azzjoni żgur kellha tkun aktar fuqta u kieku l-pulizija proċediet immedjatament sentejn ilu, l-akkuża ma kinitx tiġi interpretata bħala waħda li saret biss fuq l-insistenza ta' xi ħadd.